Aktar għajnuna mill-gvern fejn jidħlu ir-Romol. Waqt konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Michael Farrugia sostna li sal-lum min jormol ikollu jgħaddi minn proċessi burokratiċi twal sabiex jikseb il-benefiċċju tal-pensjoni. Din il-burokrazija kollha se tkun qed tinqata', id-dipartiment se jkun informat mill-ewwel meta persuna tkun mietet u permezz ta' ittra ir-romol ikunu ġew identifikati u jiġu informati biex jibatu l-informazzjoni kollha neċessarja l-uffiċċju distrettwali. Hemmhekk imbagħad jiskatta l-proċess. Għal dawk il-każi fejn huma diġà jkunu qegħdin jieħdu pensjoni, allura f'dak il-każ il-persuna li tibqa' ħajja sempliċement tiġi notifikata biex tibgħat biss l-IBAN number tal-bank. Ser ikunu qed jonqsu wkoll proċessi burokratiċi żejda f'każijiet meta l-persuna li tkun ħallitna ma tkunx qed tirċievi pensjoni fejn din ikollha kontribuzzjonijiet nieqsa li tkun ħadmet barra minn Malta jew ma tkunx ħalset biżżejjed kontribuzzjonijiet. Filwaqt li fakkar kif dan il-gvern diġà wettaq il-wedji elettorali li kellu bris ir-Romol f'pajjiżna, il-Ministru Farrugia saħaq li dan huwa proċess kontinwu ibbażat fuq is-solidarjetà soċjali sabiex pajjiżna verament ikollu soċjetà ġusta.